Messaġġ ta' jum il-miliet li ta' kull sena jagħmel biex iservi ta' riflessjoni fuq dak li għaddejna minnu tul dawn l-aħħar xhur u dak li qed nippjanaw għal ġejjieni. Fil-messaġġ tiegħu din is-sena l-President ta' Malta George Vella tkellem dwar l-isfidi li kellna u ser jibqa' jkollna madwarna fejn semma b'mod partikolari il-pandemija. Ħadda ħsieb tagħna nfusna u ta' xulxin. Dan huwa minnu nnifsu ġest nobbli li jen lis-soċjetà tagħna tibqa' kemm jista' jkun b'saħħitha. Il-messaġġ tiegħi lilkom huwa biex nisimgħu minn dak li jgħidulna l-esperti mediċi u nagħmlu użu sħiħ mill-vaċċini li qed jiġu rakkomandati. Il-President qal li tajjeb li nirriflettu dwar kif stajna ġibna ruħna aħjar ma ta' madwarna u kif stajna tajna l-ġemp lil kull minnu l-iktar batut għaliex jista' jkun li bl-isfidi li ġabet magħha l-pandemija ħarisna wisq lejn l-interessi immedjati tagħna u ma konniex daqstant sensittivi lejn ħadd ieħor. Kultant aħna stess stajna konna passivi quddiem weġġat fiżiċi jew mentali. Jew inkella wrejna indifferenza lejn min qiegħed fostna wara li telaq minn pajjiżu biex jaħrab minn xi gwerra, mill-vjolenza jew diskriminazzjoni. Huwa saħaq li t-tolleranza u l-inklużjoni ma jimbtux jew jissaħħu jekk mhux se naħdmu għalihom aħna u fuq kollox innibtuhom fost il-valuri bażiċi fuliedna permezz tal-edukazzjoni. George Vella tkellem ukoll dwar is-sena ġdida fejn stqar li jixtieq li ġib magħha inizjattivi biex ikomplu jqarbuna lejn xulxin bħala poplu fil-ħarsin sħiħ tad-demokrazija u bit-tħaddim tal-liġijiet ta' pajjiżna li jassigurawna l-istat ta' dritt. U sellem ukoll il-morda u lill-familji tagħhom li għalihom dan żgur u żmien diffiċli. Ngħidilkom ma tħossukomx waħedkom għax tinstabu f'ħsibijietna u f'talbna. Dan hu żmien ta' għaqda u żmien ta' mħabba. George Vella stqar li jittama li kulħadd ikollu militħieni u ġranet ta' festi mal-qraba u l-eżis f'atmosfera ta' ġabra u ta' ħbiberija sinċira.